wara l-funeral irriflettejt ftit miegħi nnifsi. U għad jien ma rridx li Oliver Friggieri jmut. U biex il-memorja ta' Oliver Friggieri ma tmut qatt, nemmen li għandu jkollna mafkar għalih. U ftit tal-ħin wara l-funeral tajt direzzjoni lill-Heritage Malta sabiex toħroġ RFP sabiex jiġi identifikat sit u jkollna wkoll dan l-RFP fej jitresqu proposti għal mafkar l-istat se jkun qed jagħmel mafkar lil Oliver Friggieri.